Inselmulkom u nilqakom fit-triq l-Ispnot ix-Xajra, triq illi qed issir bħalissa stess. Jamluħna għal-orine, l-ismijiet ta' toroq għawe. Ejja, x'ħan għamlu llum? Illum ħanorukom kif issajru l-Ispnot. Għandna bżonn spnotta. Għamma ġibu għawe. Tinħosni bħala dam. Spnotta, spnott. Fix farm tal-Ispnot biex ma jkollniex diffikultà. Anka kamera għandha. Malejja. Tarandi. Ejja. U għawnek, Tajjeb għax tajjeb u tajjeb għax bxej. jitzaqtilom nej. U ejja. U naddaftom. Naddaftom u. U issa sena. Mux immorru nsejruhom Fej, ma' 3. 1, 2, 3. għazanna. Insajru? Ejja, tlaqna. Barbecue. Minn ġewwa rridu nġibu. All right. Jena tembati, tembitaw koll, Mil, di xi triq? Triq u d-glavan. Issa l-lum qed nagħmlu triq l-Ispnot. Ftit il-bot, ftit. Ftit il-bot. Fix-xajra xorta bqajna fix-xajra, imma l-noflok ħan qogħdu ndura ħafna. Ħan sajrukom żewġ spnottiet fuq il-barbecue tagħkom stess. Prosi. L-importanti li tunax nixorbu aħna. Mara, ħammur nġibilkom. Ejwa. X'ismu l-arus? Salvu. Salf. Xorb fidejk? Xorb idej, ja. Biex ittina drinku. Mela ħanqod indikom id-drinks. Hej, jekol biss, irid. Nan, l-Ispnot ta' kif issajjara? Ara, jiena kull ma namil, niftaħ il-foil fuq il-majda, sawan poġġi l-ħuta u nitfala neħ ta' dom, basol, tewm, lumaj, zejt, ingarbi bit-trawf, nalaqa u nitfaxħa s-sirġol gredjozo. Kiku jena nħawara nitfala n-nari, kull martux minn ġawa, zabbuċ, kappar u bieċ ta' dam, un bat nitfala naqa zejt u narambit. L-istess kif għallek salvu. Kif Le, bis-serjetà. għalu. U timlija, u. Għal-kartoċċju. Smaħ, kif namlu ġifiri għal-karpuċċu? U mux namlu għagħol foil. Nitfala nħawaraw. Jiena għalu li jek ħadamela fuq il-barbecue, għax li xdaw, għalli kollok Biex tiġi ħamra, Ħamra. Hamra. Tiġi ħamranija. Issa naraw, jena ngħidlek sewda ġejja. Tija, mu. Mela, ħan itfalek, na olive oil. Waħdek u waħdek, kara. Is-sinti titnaħħila l-xewk kollu, ta? U koll, t-naqqilom. Madaf! Ajba, nan, daħħan. Bideja, dan, nanna. Mux bidej. Ajba. Ejja, dan. Ajba. U senjuri, minn triq l-Ispnot u l-viċinanzi, bl-Ispnot ta' fħal id-dan, aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Tajbu?